Illum, għazma l-ardeda, għazbora fuq il-bejt, Mela, ħanaraw issa minn imiss. U ekku issa. Bonġu. Għandi karattru għali kiena. Tista tikteb mux ktib? Imma sensiela. Emmekkija tara ħanu riwlek. Andrew? Nsaw ħajtib li jmiss, mela. Da ħajinteressak, tant ħajinteressakom. Duru minn wara l-kema u jew bil-qeda ħdejja. Għax tinteressakom dil-istorja, żgur. Mela, tajb li nintroduċu magħna vera ħadd pjaċir li jaċċettajt li tiġi magħna għandna lil John Bonello. John Bonello għandu storja sabiħa ħafna. Meta kont qed nitkellem ma' Chris Gruppetta, tu nixtieq xi ħadd verek awtur interessanti. Poġġu. Mela, però l-ewwel li għalli Antonio dan huwa awtur li huwa maħbub ħafna ma' tfal. Għaliex ħafna nies iħobbu joħorġu f'min fejn ħadd tgħaddi min quddiem il-kamera ħadd tgħaddi. Biżżarrieta. Għal xejn għalmek. Fixkilt il-ġejjem filu Mela dan issa ħanisimgħu kien ma mbagħad għandek dal-karattru. Dan jiena ħantik l-istejjer tiegħu u inti kemm tirranġhom fil-fantażiji ta' moħħhom. Għandi xogħol lest ġifieri. Emma ħna iva. Għandek tikteb ta' uħxol ġej dak Qed nimmaġinaw iċ-ċekk kif ħajkun fuq il-qoxxa. Ħanaraw x'inhu ġej. Mela, ħanisterjaw ftit issa bis-serjetà di. Għaliex għandek storja sabiħa ħafna. Kif beda din l-imħabba u l-ħsieb minn fejn oriġina meta inti bdejt tikteb dawn in-novelli ta' Irvin Vella? Dawn partikolari bdew ħanejtek minn Kikra Cafe bdew. Ġifieri dak iż-żmien kont qed nikteb polizjesk, li mhux il-ġeneru li nikteb is-soltu, x'jiena propjament nikteb fantażija u fantaxjenza. Imma kelli din l-idea peress li l-polizjesk inħobb naqra ħafna u kont qed nipprova nikteb storja ġdida għall-adulti dak iż-żmien. U ltqajt mal-pubblikatur tiegħi biex jisni nippiċċja l-idea biex nara tinteressax. U interessatu għalli ma min jaf kikun għaddattaw ħatfall. Għanna ftit hawnhekk għalli nistgħu jarawhom ukoll. Din hija sensiela ġvera. Di sensiela, ġifieri tibda mill-ewwel tip mbagħad ovvjament dejjem bl-istess karattri prinċipali imma l-karattri sekondari jinbidlu. U kelli dal-karattru f'moħħi ta' kienet ma kellux isem ta' dan żagħżugħ li jixtieq isir investigatur u għedtlu mela ħanadatta dan il-karattru għal din il-sensiela u bdejt nesperimenta ġifieri. Fil-fatt inti semmejtli wkoll li diversi kulleġġi jużaw dawn il-kodba anke fis-sillabi tagħhom. Iva, u kważi tkun sorpriża għalija dik, fis-sens ma ktibthomx għalhekk, għax jiena nikteb għax nieħu pjaċir nirrakkonta u għax nieħu gost jien stess niżviluppa l-idejat li jkolli. Ħossok illi bħala awtur qed toħroġ aħna kulħadd għandu t-tifel jew it-tifla li għadu fina u inti permezz ta' dak li ekku trid toħroġ dan il-karattru u pjuttost qed neħseb timmaġina li huwa inti dan, fisen ċerta affarijiet li forsi qed jagħmel hawnhekk tagħmelhom inti wkoll fil-ħajja personali tiegħek dawn. Jew meta kont għadek tifel. Jien viżiv ħafna ġifieri meta nkun qed nikteb jien studjajt ħafna arti għal snin twal, ġifieri għalija nkun qed nara il-xena mhux bil-forsi nkun qed ngħixha jien imma nkun qed nimmaġina. Dik iva. Però sa ċertu punt ġejja mit-tfulija wkoll għax il-karattru huwa mibni ispirat minn karattri li ltqajt magħhom li kont naqra f'kodba meta kont għadni żgħir, li kont nara f'serji tat-televiżjoni, ġifieri hemm dik ir-rabta. Eżatt. Di tgħidli bħalissa qed taħdem ukoll fuq tlieta oħra ġiet s'issa ħarġu sitta, qed taħdem. Għandi tliet oħra qegħdin fażijiet differenti għax inti kull ktieb ikun ġifieri mhux tiktbu daqshekk, imma hemm proċess twil, ġifieri kull ktieb jieħu madwar sentejn biex fil-verità ikun tajjeb biex jiġi ppubblikat. Ħobbu taqraw intkom dawn it-tip ta' kodba. Isma' hero, jekk inti hero, żomm da x'daħal li xi ħadd
Kinti hero eja ħdejja, ta' eja hero ħanaraw. Għanna hero għonek fil-kamra, jiġi u jistaqba. Ta' gustus. Alright, bil-bidan jina karattru ieħor, Gordon, da karattru li tista' mhux tikteb ktieb, interessaħa l-istorja. Dawn verament. Ġifiri, meta nistidnek biex titkellem fuq il-Malta Eurovision, inti dejjem iġib li dinja fit-tarb. U issa, jisu tiegħu qabad daħal. Ma kontu tafu li Antonella kienet tippreżenta d-darba l-Eurovision. U meta Fabrizio rebaħ, Another Summer Night. Konna jina, Tedesco. Mela. Ma mela ħanħu l-opportunità kif jgħid hawnhekk minn għada fuq Television Malta ħajbda programm speċjali qabel l-aħbarijiet u wara l-aħbarijiet. Ġinsiru nafu iktar fuq il-kantanti. Flash News di ġiviri. Flash News. Ħajpresentaw Josmar Ryan. Nsemmu l-omina. Program fuq Television Malta Sibtek, narta sibt, tħobbhom ħafna il-telespettaturi tagħna. U ħajbda program qabel l-aħbarijiet u wara l-aħbarijiet kuljum sa-lejliet il-Malta Eurovision Song Contest. Ġivi 16 ta' frar ikunu. Proset, kif għaliex għax il-Malta Eurovision Song Contest huwa 17, 18 u 19 ta' frar. Il-ġimgħa 18 għandna serata speċjali. Serata speċjali għax is-sena l-oħra vera kien hawn il-Covid, bas stajna x'nagħmlu xejn. Television Malta għala 50 sena mill-ewwel darba li batna rappreżentana fil-Eurovision Song Contest. Nkompli tajjin, Antonella. Proset. Sorry. Imma dis istantuk da oħra ta' Min jafek il-taqax miegħu il-vivella. Inti karattru ieħor, ġifieri. Jiena ili nibkilu qed nagħmlu programm flimkien kif jarani għamil li hekk. Kemm ili għamlet kilo ċeli. Kemm nixtieq verament nixtieq. Forsi qed jarana innaf minn ikun qed joħloq. Isma' kwieta, jien għandi ħafna ritratti tiegħek. Ta' meta kon żgħira. Tox tiddidni. Ħantihom id-direttur. Ħorġuhom, ħanorik tdej minn. Iva ta' ejjex nagħmlu s-suġġett. Iva. Dawk sejri, dik jagħmlu tajt issa nkomplu tajna u Isma' jien ħampattilek lilek. Staf li skorpjuna u sebba darbit impatti. Skorpjuni. Intu kol. Inti xint? Gemini. Gemini, okej, inti? Il-jum. Astidell inti l-jum. Il-nigzu, Ajma. Sanna ħanamlu żgur ċempel xi ħadd bħalissa. Jien niftakr. Għanna diki Ajma. Taf kemmilu da. Dak il-motor mux tiegħi da. Probli sabet motor fi triq u taħt il-barrakka ta' fuq għaddu kont. Mek meta bdejt ħadd wara ħadd l-ewwel programm l-imdina. Issa l-importanti jaqaf u terġa' toħroġ. Dak saraquli minn passaport. Issa naraw dak ilu ħafna u tadni. Żgur ilu, nasab ilu, xi 40 kilo ilu da. Mela, dal-ritrat li kelli, Dak il-hairstyle. dak vera minn ġo passaport ħadu. U dan huwa top, it-top. Naraw liema. Ajma. Aw, tax ngħidilhom ngħidhom f'dan ritrat ġejt isni raġel. Dik id-daqsxejn. Imma dak iż-żmien kelli l-barbetti. Dak iż-żmien imma kienet moda, tipo Jennifer Rush, tipo Annie Lennox, jibbar tista' tħallina. Issa itla fej il-PO, ħalli tini aktar ħin, ma jispiċċax neqsin kwart. Jispiċċa, jimport. Lorenz għawiet. Jemi għadċaw bizzejiet. Għaxan di wieħed ta' Lorenz tajna. Isma, u rejtu, lek daħan għanqum daqxej direttu. Tal-floor manager. Isma, għara xeq lajt, Gordon, għara xeq lajt. Mandekx palu dajen. Isma, għara t-tinix budget biex namel. Dak huwa Lorenz, il-floor manager. Il-floor, xħaj għamillek Lorenz? Isma, għamilli pjaċir,
Gordon ġib li budget biex nagħmel daw il-pupi, merchandising tal-programm. Le tiegħi ta' dan, ta' dak, tiegħek. Ila tixtieq. Nagħmlhom tal-preżentaturi. Provajda. Alla ħares kienet kanta dik il-mara. Isma' ħan komplet kelmu. Sorry, skużani. Ma jgħajtet li. Għax il-hero ngħidlu jiena tagħna. Ħan kompli Antonella, ħan kompli niffermi. Għadek hawn. Ciao, thank you, ciao Antonella. Ħaj wasluk sal-bib, ta' naħa l-oħra. Tal-gallerija. Tal-gallerija. Ciao, qoddim il-kamera. Kemm inti pastas. Mela, ħan skużani, ta' ġomnek. Kollox jista' jiġri. Kollox. Ma nafx min kien hemm preżentatur jgħid kollox jista' jiġri. Għara xi triet waħdu. Ħankosta mux ħareġ Gordon. Ejni, please, ejni. Mela ħan isserjaw. Mela ħan morru lura daqxie ħan nerġgħu nieħdok lura fi żmien. Mela konna din nitkellmu dwar is-sensiliet li inti ġal-estate għandna 6 u ovvjament qed taħdem. Qed naħdem fuq it-tlieta li jmiss, eżatt. Hemm xi perjodu li tajt pereżempju innaf ikun hemm momenti li l-artist forsi ġiri kollu ħossok ta' ispirat minn perjodi oħra, pereżempju tgħid din is-sena kull 3 xhur ħanoħroġ ktieb jew Ma noħroġ daqsej, fis-sens għax dan huwa passatemp wara kollox mhux il-xogħol tiegħi. Jiġifieri nipprova li saktib fis-sena forsi 2 l-iktar. Imma jkun hemm perjodi li daqqa nkun qed nikteb ħafna, daqqa nkun qed nagħmel editing minflok nikteb, jiġifieri mvarja. Gordon mistek saqsejtu nagħmluh sensiela tfal l-istorja dawn niffilmjawhom. Dal-waqt ġej xi ħadd direttur ukoll u naqduhom malajk fl-imkien. Kemm il-darba kelli konverzazzjonijiet. Ħafna mill-ispirazzjoni, għax mhux kemm taqbad tgħid dis-sena ħanoħroġ żewġ kotba. M'għandekx ħaġa biex jitlesta. Il-kreattività. Mhux hekk jien m'iniex marbut, eżatt, m'iniex marbut li rid bil-fors noħroġ ktib fis-sena, ma jiena nagħmilha challenge miegħi nnifsi li ngħid almenu ktibt tant u ġifieri idejat qed ma jonqsu fil-publisher, ovvjament jinteressa ukoll li min jissapportak biex imbagħad tasal għal mument għax mhux daqshekk faċli, ġifieri meta kienet jirrakkontali xi ħadd meta tibda taħdem biex toħroġ ktieb. It takes time, ġifiri. Mux hekk għandek bizbis xhur ta' riċerka, ġifiri anka għal-ktib ta' tfal, ġifiri ħafna minnhom peress li jidħlu pereżempju proċeduri kriminali, eċetera, xorta tkun qiegħed ħanejtek fattwali mal-affarijiet kif isiru, ġifiri. Bħala idea taħdem iktar mill-films minn kittiba barranin, minn fejn jġib l-iktar. Kultant tkun taf minn fejn tiġi, jiena pereżempju dan minn konverzazzjoni kien hemm darba kumpanija Maltija għamlu recall ta' borza tal-snacks għax kienu sabu xi biċċiet tal-plastik in-nies fiha u kien artiklu fit-Times u rajtu jien kont qed nisma' tnejn minn jiddiskutuh. Ġifieri malli smajta hekk ġietni din idea. Dan pereżempju minn logħba li konna nilagħbu jiena u ħija fil-bidu kien jisimha The Secret of Monkey Island fuq il-PC qed nitkellem. Eżatt, ta' żmien l-Amiga ġifieri. Kienet kelli xi 11 jew 12 sena jien. Xi ġmiel Dan cruise liner, di storja fuq cruise minn Malta l-Malta, ġifieri inħobbhom ħafna cruises però jien. Għal dawk anke li qed iseguna bħalissa dawn huma forsi nistgħu ninkwadraw daqsxejn hawnhekk. Istejjer illi jiena nibda ngħid tista' tgħid għat-tfal, jiena għaddi minn dawn li nħobb nara l-cartoons, pereżempju nħobb nara imma li nagħti hemm da Scooby-Doo jiena number 1 għalija, pereżempju. Wieħed u kien jogħġobnek li għandu s-suf ħireġ minn hawn ngħidu u dejjem u jitla l-kelb dejjem jabdu hekk. Il-fatt dolu ftakart x'inatlek kelli Scooby-Doo ġo moħħi, ġifieri ara kif jiġu l-affarijiet. Ħana rajt f'kostum ta' Scooby-Doo Min jaf kemm darba mort is-sinema u rajt animations u ħlift tfal ma jkunx hemm jgħinha vera nħobbu. Pjaċir. Hawnhekk għandna aktar stejjer, ukoll kien hemm storja ifakruk meta inti tarhom fis-sens ibda tgħid anke tfal ġieli meta kien hemm pereżempju Aladdin u kollu l-istorja tal-lampa baqgħet ġini u ġifi dejjem hemm dik ix-xi ħaġa, jien rajt il-din.
jis niftakart Cruella de Vil. Ma nafx għaliex, ma kif rajt. Għadida kemmek. Fakritni fija, jew. U bħala serje jina dejjem Vera proset, Nipprova nispira ruħi minn ukoll klixe tal-ġeneru, ġifieri affarijiet li stib dejjem f'daw it-tip ta' misteri. Imma mbagħad intihom laqta daqsxejn Maltija, ġifieri l-ambjent huwa Malti jew Awċi u dejjem ġifieri hemm Ma katina komplu waħed għal-ieħor jew le, l-istorja tagħlaq. L-istorja tagħlaq, però mbagħad għandek l-iżvilupp tal-karattri minn storja Ġifieri hu l-protagonist prinċipali, mbagħad dejjem hemm it-tajjeb u l-ħażin immaġina. U hemm il-kuġini tiegħu, ġifieri li huma dawn it-tnejn Luka u Lawra tew minn kuġini tiegħu. Huma karattri sekondarji, però l-iżvilupp tagħhom huwa mkarkar ħanejtek peress li hu mifrux fuq iktar minn ktib wieħed. Limma l-ewwel wieħed li ktib minn dak. Huwa dan il-kas Manduka u dan storja ta' Haunted House, ġifieri dar li teżisti vera dar. Jgħidlek ġej minn familja nobli, l-Manduka Limma sena kien dan. Dan 2015 l-ewwel wieħed. 7 snin. Ekku, kien hemm stejjer ukoll marbuta mal-Wardija niftakar, daw il-ħonti, daw il-kastelli, palazzi. Kienu jaġbuni dawk it-tip ta' stejjer, ġifieri. X'tant illi kont ħanibda ngħidlek imbagħad daħal dak li mqareb. Kont ħanieħdok lura fis-snin u bdejt tgħidli għaliex ħafna nies jiena waħda minn dawk u naħseb li hawn ħafna kien kont taqblu miegħi ikolli kurżità fuq l-awtur minnu verament bdejt irrakkunta l-mod kif għat li minn ħaddingli, tgħix id-dar nanni. Hemm storġi fil-mod anke għaliex l-ambjent jgħin lill-artist aktar jidħol, x'tajdilna dwar anke x'tiftakar it-tfolija tiegħek hekk L-ambjent jgħin 100% li pereżempju jiena aħna dejjem id-dar kellna librerija kbira tagħmlu missieri, ġifieri dejjem trabbejt ġol kodba, ġifieri dik mill-ewwel tgħinek ħanejtek iġġib in-namra għall-kitba l-letteratura, ġifieri. Imma għaddejt ħafna żmien man-nannit tiegħi jiena, ġifieri dik il-ħaq u bqajt ngħix fid-dar tagħhom. Żewwiġt u bqajt ngħix hemm, ġifieri dil-ħaġa naħseb li toħroġ ukoll fil-kitba tiegħi fil-verità. Jiena anke l-mod ta' kif wieħed anke jiddeskrivi ġinti awtomatikament tal-għajni kważi, kwet taqri ma qed timmaġina. Joħorġu mis-subconscious. Id-description vera kemm fej jkun jaċ qed iħoss jew ħaġa li hija importanti. Importanti. Ma tinħassek illi kuntent ħafna b'dan ix-xogħol ħaġa li xi l-passjoni tiegħi u ma nagħmilix għall-flus. Dan huwa l-passatemp tiegħi, jiġifieri mhux qed ngħidlek li ma taqlax dik xi ħaġa żgħira, ma mhix tħul li ħanejtek bħal meta għandek xogħol. Ġifieri prattikament u tagħmlu bl-imħabba, ġifieri immur ħafna skejjel inkellem it-tfal pereżempju fuq il-kitba kreattiva, nagħmel anke xi workshops għamilt. Tipprova. X'unek il-reaction ta' tfal meta qed jiltaqgħu mal-awtur jafu minn intu l-kodba li Jiena għadni ma nistax nidra ħafna li għax jgħidulek allura kif tħossok bħala awtur famuż, għax ma ħossniex bħala awtur famuż. Huma jibdew ikunu taf inti m'għandhomx din il-ħaġa li joqogħdu lura jitkellmu. Forsi l-qudiem Ervin Vella għad jiltaqa' ma' awtur li naraw min jagħmel self-portrait u naraw lilek stess hawnhekk, għadik sabiħa li il-maġija, il-fantasija fis-sens tista' tikteb li trid, ġifieri tmur fejn trid tidħol u tiltaqa' ma' min trid, ġifieri. Jien mill-ewwel dan il-karattru mill-ewwel laqatni u inħeġġeġ verament, għax dak li nkun nixtieq li nagħmel jiena, ngħid lit-telespettaturi, il-qari, ħbib tiegħi huwa importanti ħafna. Jiena għalija hija parti mill-edukazzjoni tagħna illi ejjew ħalli l-qari jiena anke nidħol darba ma narax kodba mkien, pereżempju inħossha mhux insulta ma tweġġani ftit għaliex importanti li t-tfal inrawhom ma jarawx kodba kif se jħobbu l-qari. Vera jmorru l-iskola, imma l-iskola għandek is-suġġetti imma trid taqra jiftaħlek aktar il-knowledge tiegħek hemm kodba u hemm kodba. Għandek stejjer imma għandek dawk li huma ta' informazzjoni importanti f'ħajjitna. Eżatt. Jiena minn qalbi nirringrazzjak ma nafx hekk hemm xi ħaġa li forsi jiena ħallejt barra illi
tixtieq illi tagħlaq biha inti għaliex. Mux essax, fil-sens ħad pieċir nitkellem ħafna. Ħad gost ma skużani l-ewwel li. Le, ma importax. Min li ngħidlu l-gordin iktar interessanti. Min jaf ekku sektab xaġa fuq Min jaf. Daw l-affarijiet joħorġu jaddi l-ħin u mbagħad jaddi żmien. Wara affarijiet li għamlu l-programm ma sabiħ u ħajjax. Għana hawnhekk l-ispontanjetà hija regola numru wieħed. Ekku, vera. U daw intom tpoġġu li klim fħalqi, ġifieri, meta tiġu intom. Inħarbtu running order aħna hawnhekk m'hemmx, imma grazzi minn qalbi, awguri. Grazzi lilek. Nixtieq ħafna li nibqgħu in touch għaliex nixtieq li fil-programm għandi idea ġdida li nixtieq nibda nagħmilha x-xahar li ġej u min jaf forsi kif jgħidu ġej nibda bik. Bil-qalb kollha. Għax inti wkoll triggerjajtni għal dan li dejjem xtaqt nagħmel fil-programm ukoll. Grazzi u bil-qalb Grazzi, kollha. nawguralek ħajja ta' suċċess għaliex biex inti ħriġtu u xogħlijiet oħra li għamil nixtieq ħafna li natik aktar opportunitajiet f'dan il-programm ukoll. Napprezza ħafna, Okay? grazzi. Grazzi ħafna, però kellna lil Gordon hawnhekk u bdejt tkellem fuq il-Malta Eurovision Song Contest u jiena wetkom illi it-tlieta u l-ħamis illum ħansemmalkom żewġ kanzunetti imma ħanibda b'waħda l-ewwel ħalli mbagħad wara mmorru għar-reklami. Meta kien hemm momenti konna qed nurukom 20 sekonda biss qedilkom kelli min ġie u ma wrejtx is-song aħna palissa nuru minuta u nofs. U allura ħanuru dawn il-minuta u nofs ta' kanzunetta ta' kantant illi huwa finalist ukoll Richard Mikallef, il-kanzunetta ħanarawa Hey Little.